kemin hay yetil mulej الموت tal-midneb jina marniċ jista' joġobni li jerġa' lura mit-triq ħażina u jgħix. Għatuni widen u wersu lejja jisimaw leħni u tieħdu r-ruħ patnamel ma'kom li jibqal dejjem dini imħabti skont il-wedid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom l-koll. Eżis ħuti minn qalbi nixtieqilkom l-għodwa tajba, nġbarna hawnhekk f'din id-dar tal-mulej biex niċċelebraw l-Ewkaristija eżis ħuti f'dan iż-żmien qaddejs u għażejs tar-Randan. Ejjew nieqfu ftit mumenti fiskiet u b'umiltà nitolbu maħfra lil-mulej għal ħtijietna. Inti t-triq li twassalna ant il-Missier, mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġejt, Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fejk, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-irwieħ ta' ħutna Rosa u Patri Kerubin. Nitolbu. Fiċ-ċokon tagħna mulej, nitolbu l-ħniena tiegħek biex nuru l-indiema tagħna billi nbidlu ħajjitna u nitħarġu b'mejjel tajba u biex b'qalb safja nibqgħu sħaħ fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek ħalli bekk nitħejjew sewwa għal festi tal-Għid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-Eżodu. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil-Mosè, mur u inżel għaliex tħassar il-poplu tiegħek li jien tellajt mill-Eġittu. Malajr warbu mit-triq li jiena urejthom, għamlu għalihom oġol tal-metal imdewweb, niżlu wiċċhom fl-art imuh u offrewlu sakrifiċċju u qalu, dawn huma l-Alla tiegħek Iżrael li tellawk mill-art tal-Eġittu. U mulej is-sokta jgħid lil-Mosè, jien ħarist lejn dan il-poplu u rajt li hu poplu ta' ras jibsa. Ħallini waħdi issa, ħalli nixel il-korla tiegħi għalihom u neqridhom u lilek nagħmlek ġens kbir. Mosè imbagħad talab bil-ħniena quddiem il-mulej Alla tiegħu u qal, għaliex mulej tixel bil-korla tiegħek għall-poplu tiegħek li jint bħila kbira u bit qawwija ħriġtu mill-Eġittu. Għala għandhom jgħidu l-Eġizzjani, araw x'den jagħmlilhom, ħariġhom biex itemmhom fil-muntanji u jaqridhom minn wiċċ l-art. Erġa' lura mis-saħna tal-korla tiegħek u reġġa' lura l-ħsara li trid tagħmel lill-poplu tiegħek. Ftakar f'Abraham, f'Iżak u f'Iżrael il-qaddejja tiegħek li jien ħliftilhom bik innifsek u għattilhom. Inkattar in-nisel tagħkom bħal kwiekeb tas-sema u din l-art kollha li jiena wett nagħtiha lil nisilkom bħala wirt għal dejjem.
والمولاي ندم من-الħsara li qal li kien se jagħmel lill-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Ftakar fija mulej fimħabtek għal-poplu tiegħek. Ftakar fija mulej fimħabtek għal-poplu tiegħek. Għamlu woġol ħdejn il-ħoreb, imu bġbija tal-metall imdewweb, bidlu l-alla il-glorja tagħhom ma' ġbija ta' gendus jiekol il-ħaxix. Ftakar fija mulej fimħabtek għal-poplu tiegħek. U nsew il-alla li salvom li jagħmel ħwejjeġ kbar fl-Eġittu, eġubijiet fl-art ta' Ħam, ħwejjeġ tal-biża fil-baħar tal-qasab. Ftakar fija mulej fimħabtek poplu tiegħek. Kien għamel il-ħsieb li jeqridhom li ma kienx għal Mosè il-mażul tiegħu li waqaf fis-selħa tas-sur qudiemu biex iberdu u ma jeqridhomx. Ftakar mulej fimħabtek għal-poplu tiegħek. Gloria u tifħir lilek Kristu, gloria u tifħir lilek Kristu. Alla ekħab lid-dinja li tal l-ibnu l-wahdini biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Lut: Kieku jien kelli nagħti xhieda fuq innifsi, ix-xhieda tiegħi ma kienx tkun minnha. Hemm ħadd ieħor li jagħti xhieda fuqi u jiena naf li x-xhieda li jagħti fuqi u minna. Intom battu tistaqsu lil Ġwanni u ta' xhieda l-verità, mhux għax jien għandi bżonn ix-xhieda ta' bniedem, imma qiegħed ngħidilkom dan għas-salvazzjoni tagħkom, għax dak immu sbieħ jixel u jiddi u intom għalftejt rittu tifirħu bid-dawl tiegħu. Iżda jien għandi xhieda akbar minn dik ta' Ġwanni, għax l-emejjel li tani l-missier biex intemmhom, jiġifieri dawn l-istess emejjel li jiena qiegħed nagħmel jiġdu għalija li kien il-missier li batni. U dak li jagħti xhieda fuqi huwa dak stess li batni, il-missier li intom laqat smajtu leħnu u lanqas rajtu l-bixra ta' wiċċu. U l-kelma tiegħu ma tinsabx fikom, għax intom xtemnu lil dak li huwa bat. Intom tistudjaw l-Iskrittura għax taħsbu li fija hemm il-ħajja ta' dejjem, din tagħti xhieda għalija. U madankollu ma tridux tiġu għandi biex ikollkom il-ħajja. Jiena ma nieħu ebda glorja mill-bnedmejn, imma jiena lilkom nafkom, naf li l-imħabba ta' Alla ma tinsabx fikom. Jien ġejt fisem missieri u intom ma lqajtunejx. Jekk ħadd ieħor jiġi f'ismu stess, intom tilqawh. Imma kif jista' jkun li temnu intom li tieħdu l-glorja mingħand xulxejn waqt li xejn ma tfittxu l-glorja li tiġi mingħand Alla waħdu? Xejn la taħsbu li sa nkun jien li nakkużakom quddiem il-missier? Dak li jakkużakom huwa Mosè li fih għedtu t-tama tagħkom. Għax kieku kontu temnu lil Mosè, kontu temnu lili wkoll, għax Mosè fuqi kiteb. Imma jekk intkom ma temnux dak li kitbilkom hu, kif se temnu dak li ngħidilkom jien? Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Fi żmienna jeżistu Alla tfolot seżżuti.
Naħseb ma li ngħidu Alla fals, l-ewwel ħaġa li tiġi f'moħħna u x'hekk tkun xi statwa li forsi naraw f'xi film u x'hekk. Kif kienu jagħmlu l-popli l-antiki. Jagħmlu xi statwa tal-ġebel jew xi ħaġa oħra u mbagħad jadurawha. U mingħajr ma rridu hekk jisna forsi ngħidu ma kemm kienu boloħ u x'hekk. Ekku, tagħmel statwa mbagħad tadura. Nerġa' nistaqsi imma fi żmienna jeżistu Alla tfolot u kif eżis ħuti. Kull ħaġa li tagħmel Alla tiegħek u li mhijiex Alla l-veru il-wieħed dik hija Alla fals. Tista' ma ssejjaħlux Alla, imma dik il-ħaġa li hija fl-ewwel post fil-ħajja tiegħek, dik il-ħaġa li hija l-iktar importanti fil-ħajja tiegħek dak huwa Alla tiegħek. U għalhekk illum meta smajna l-ewwel qari kif il-poplu ta' Alla wara li Alla kien ħarġu b'qawwa kbira mill-Eġittu, tant mirakli, wara li qasam il-baħar tal-qasab u xekk fl-inxief, wara li ralet ewwa tiegħu meqruda fil-baħar jinżel jadula orġol tad-deb eżis ħuti. Aħna niskantaw, pero l-iżbalji li nagħmlu aħna fi żmienna eżis ħuti mhumiex inqas kbar ta' l-Alla tfolos ta' żmienna x'inhuma? Jistgħu jkunu l-flus, jista' jkun il-poter, jista' jkun il-pjaċiri tad-dinja. Però eżis ħuti dan mhumiex l-aktar Alla fals komuni ta' żmienna. Tafu li ma hu l-iktar Alla fals komuni ta' żmienna? L-iktar Alla fals komuni ta' żmienna huwa l-jien il-bniedem li jagħmel lilu nnifsu Alla li dak li ngħid jien isir aqwa mill-Vanġelu, li dak li ngħid jien kulħadd irid ibaxxi rasu qudiemu, li dak li ngħid jien isir importanti iktar minn dak li jgħidli Alla, minn dak li huwa Alla eżis ħuti. Minn dak li ngħid jien u x'hekk dak li ngħid jien nispiċċa niġġieled minħabba fih. U x'hekk jidhirli li għandi dejjem raġun kemm hija problema komuni fi żmienna u li toħloq problemi kbar anke fil-familji tagħna. Għax nispiċċaw nkissru lil xulxejn. Il-bniedem li jibda jaħseb li huma jiżbalja qatt u l-għandu dejjem raġun u anke meta jinduna li żbalja jara kif jagħmel wibexkel biex jibqa' jgħid l-għandu raġun. Eżis ħuti. Kemm hu żball kbir, kemm jagħmel naħsar eżis ħuti. Dan l-Alla fals ta' żmienna. Kemm għandna bżonn nitolbuh il-mulej. U x'vera li jenna biex noqogħdu attenti biex nkunu għomli biżżejjed biex ma nagħmlux li nfusna Alla tagħna. Għax il-bniedem li jagħmel lilu nnifsu Alla jispiċċa jitkisser u jkisser il ta' madwaru eżis ħuti. L-Evanġelju għandna eżempju ċar. Il-Lut ta' żmien Ġesu jaraw il-mirakli tiegħu, jisimgħu il-kelma setana tiegħu jibqgħu websu rasu. Ma jridux jaċċettaw eżis ħuti, għax rashom jibsa, għax iridu tgħaddi tagħhom, għax ridu li l-Alla jagħtihom Messija kif ridu huma, mhux kif ridu Alla eżis ħuti. Allura kemm għandna bżonn eżis ħuti llum insibu ftit ħin matul din il-ġurnata u nieqfu nirriflettu. Jiena l-Alla tiegħi minhu? X'jiġi fl-ewwel post f'ħajti? Xi ħaġa ta' din id-dinja? Jien stess? Nibqgħu ċerti eżis ħuti li jekk Alla tagħna mhuwiex Alla l-veru, Alla missierna li tant iħobbni, ma xi ħaġa oħra jew xi ħadd ieħor jew li jien dawn l-Alla folos inħallsuhom bil-qares u fl-aħħar mill-aħħar ikissruna. L-Alla folos dak huma il-prezz tagħhom, tħallashom bil-qares u fl-aħħar mill-aħħar ikissruk u jeqriduk. Allura kemm nkun waqlin eżis ħuti jekk insibu ħin illum ħin ta' talb u nieqfu nirriflettu bis-sinċerità. L-ewwel post f'ħajti x'jiġi? Alla l-veru, Alla ta' Ġesu Kristu, Ġesu Alla tiegħi, jew xi ħadd ieħor, jew xi ħaġa oħra, jew il-jien. Mulej nitolbuk, iftħilna għajnejna, urina minnu l-Alla tagħna u jekk Alla ħares qatt għażilna lil xi ħadd ieħor
jew il xi ħaġa oħra bħala Alla tagħna jew li nfusna, għatina l-qawwa u l-għajnuna tiegħek biex niftħu għajnejna u nażlu lilek u npoġġu lilek l-ewwel u qabel kollox fil-ħajja tagħna. Kieġobkom umu bil-wieqfa. Ħuti Eżies nitolbu lill-Alla missierna biex qiegħed il-liġi tiegħu fina u jiktibha f'qalbna ħalli hu jkun Alla tagħna u aħna il-poplu tiegħu. Ngħidu għalhekk bierek il-poplu tiegħek mulej flimkien għar-reliġjużi kontemplattivi biex joffru ħajjithom u jidħlu quddiem Alla għal ħuthom il-bnedmejn nitolbu bierek il-poplu tiegħek mulej. Għal dawk il-bnedmejn li warbu lilek Alla ħajju veru u ħolqu allat folot oħra nitolbu bierek il-poplu tiegħek mulej. Għal min jagħti xhieda siekta tal-imħabba ta' Kristu billi jġorb fida qawwija is-salib tal-mart u d-batija nitolbu bierek il-poplu tiegħek mulej. Għalina billi nsiru midħla tal-kodba mqazza u fihom insibu lil Kristu id-dawl tal-ħajja u l-imġieba tagħna nitolbu bierek il-poplu tiegħek mulej. Komplu nitolbu l-mulej għal Papa Franġisku, nitolbu biex din is-sena tal-ġublew, dan ir-Randan, il-vista pastorali fid-djoċesi tagħna, iġibu ħafna xita ta' grazzja mis-sema fuq il-bnedmin kollha u resqu ħafna iktar lejn il-mulej. Hekk għandha bżonn id-dinja, dan għandha bżonn id-dinja. Din id-dinja tagħna mifnija bil-gwerer u mill-mibeda u bl-azzjonijiet ħsiena anke f'Malta tagħna hawn il-gwerer. Forsi mhux gwerer tal-bombi, imma gwerer fir-relazzjonijiet eżisħuti, gwerer fil-familji tagħna, gwerer fost il-ġirien, gwerer fuq it-toroq, gwerer fil-postijiet tax-xogħol. Mulej jiftħinna għajnejn u rina li l-imħabba biss tagħtina l-paċi vera u l-ferħ veru. Iftaħ għajnejn in-nies ta' pajjiżna lilna l-koll biex inħobbu lil xulxejn għax hemmhekk biss insibu l-vera paċi. Nixtieq nitolbu għall-anzjani u l-morda u l-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsiebhom, ħafna minnhom isegwu dil-quddiesa permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Nitolbu għall-emigranti tagħna, nitolbu wkoll eżisħuti għal persuni li forsi bħalissa għaddejjin minn xi mument diffiċli fil-ħajja, mument ta' mart mentali, depressjoni, xi mument mudlam biex ma jaqtewx qalbhom u biex isibu min iħobbhom u jgħinhom u iwassilhom l-imħabba talla. Ħanieqfu ftit fiskiet u b'fiduċja kbira nofru t-talba personali tagħna lil mulej. Aħfer mulej il-ħtijiet tal-poplu tiegħek għax aħna rridu nfittxu lilek u l-qawwa tiegħek lis-salva bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li hu niedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox.
Għamelu Alla li tista' kollox li s-sagrifiċċju li noffrulek inaddaf lilna bnedmin dajfa minn kull ħażen u jkun dejjem il-ħarsien qawwi tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej missier għaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna, int rażżan fina d-drawwiet ħżiena, terfalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina d-drawwiet tajba u troddinna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Bih ifaħħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-koll ferħana ifaħħruk is-smewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, jirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħal ħobż, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi kollha tiegħi. Mulej tiegħi kollha tiegħi. Mulej tiegħi kollha tiegħi. Ġisem. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, kull darba li nieklu dal-ħobż u nixorbu dal-kalċi, nħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Rosa u Patri Kerubejn. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek
Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejja wissa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li inti trejt fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewtija kif innek il-missier, bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żomni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha, ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Stajt kelma waħda u ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni l-ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu jħarisni.
Iżisħu tiegħu nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab u nsellmulu bil-qalb. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nitolbu. Itqarbina li għamilna mulej, issaffina u teħlisna minn kull nub biex il-kuxjenza tagħna tinħall minn kull irbejt taħtija u bil-grazzja tiegħek niksbu fejqan sħiħ bi Kristu Siedna. Ħanejdu issa 3 Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem lil ġisem tal-Om tagħna Marija dan fil-qabar u noffruhom biex narfu ta' bilħaq minnu l-Alla tagħna. Dik il-ħaġa l-ewwel post fil-ħajja tagħna Omna Marija tenna ħanarfu biex jekk mhux Alla l-wieħed veru Ġesu qiegħed fl-ewwel post fil-ħajja tiegħi. Ta' bilħaq inwarbu l-Alla tfolot tagħna u nażlu lilu u npoġġuh l-ewwel post kif għamlet ta' bilħaq f'ħajjitha kollha l-Om tagħna tas-sema. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.